Dan il-program huwa miġjub lilkom mill-Malta Employers Association. Waqt il-program tal-lum sejrin niddiskutu it-Tribunal Industrijali. Sejrin naraw sewa sew x'inhu it-Tribunal Industrijali, kif jitwaqqaf u anke x'tip ta' każijiet jinstemaw quddiemu u x'tip ta' każijiet ma jinstemawx. Hemm diversi raġunijiet għaliex każijiet relatati mal-qasam tax-xogħol jinstemaw quddiem Tribunal Industrijali u l-mod kif jitmexxa t-Tribunal jiddistingwih minn proċeduri legali oħrajn. Biex tispjegana il-background legali ta' tribunal, nitkellmu ma' Dr. Charlotte Camilleri, li wkoll għandha esperjenza fi tribunal industrijali. Huwa biss l-impjegat jew ex-impjegat li jistgħu jirrikorru quddiem it-Tribunal Industrijali, jiġifieri kumpanija ma tista' qatt tieħu proċeduri kontra impjegat jew ex-impjegat tagħha. It-Tribunal Industrijali l-funzjonijiet tiegħu huma varji. Però għandu li jgħidulu ġurisdizzjoni esklusiva fejn jidħol tkeċċija. Meta persuna tkun sfat imkeċċija mill-kumpanija, il-persuna jekk tixtieq illi tiftaħ kawża dan irid isir bil-fors quddiem it-Tribunal Industrijali. Jekk il-persuna jew l-għajnuna legali tagħha permezz ta' avukat tagħmel rikors quddiem xi tribunal ieħor jew quddiem xi qorti oħra, il-każ ma jkunx jista' jinstema' illa li dak il-każ bil-fors irid jiġi jimressa quddiem it-Tribunal Industrijali. Apparti każijiet ta' tkeċċija, it-Tribunal Industrijali għandu l-kompetenza wkoll jisma' każijiet li huma relatati kemm ma' kundizzjonijiet tax-xogħol u kif ukoll ma' problemi li jista' jikkonċernaw bħal pereżempju fastidu sesswali jew diskriminazzjoni jew victimization. It-Tribunal Industrijali huwa kompost minn chairpersons li inċidentalment huma kollha irġiel. Il-liġi tippermetti 15 il-chairperson bħalissa hemm 8. Meta jkun hemm każ ta' tkeċċija, ikun hemm chairperson wieħed li jisma' u jiddeċiedi l-każ. Il-liġi li tajt ukoll u l-każ irid jinstema u jinqata' fi żmien xahar sakemm iċ-chairperson li jkun qed jisma' l-każ ma jħoss il-ħtieġa li jkun hemm bżonn perjodu itwal. Fil-verità, l-average huwa ta' madwar sena u nofs biex każ jinstema u jiġi deċiż. Persuna tista' tirrikorri wkoll apparti minħabba tkeċċija għax tħossha diskriminata fuq il-post tax-xogħol. Dan jista' jkun għal diversi raġunijiet, jista' jkun pereżempju għax hija ta' razza differenti, jew inkella għax hija mara mhux raġel, jew inkella għax għandha orjentazzjoni sesswali differenti. Allura forsi ma nafx tkun lesbian, gay, bisexual jew trans u tħoss li l-aġir kemm minn min qiegħed iħaddem jew inkella mill-kollegi tagħha stess mhuwiex dak desiderat. Jista' jkun hemm ukoll però il-menti dwar fastidu sesswali li huwa tip differenti ta' diskriminazzjoni għax hija forma ta' diskriminazzjoni bbażata fuq is-sess tal-individwu. Meta persuna tressaq każ quddiem it-Tribunal Industrijali minħabba tkeċċija, tista' jew titlob kumpens jew inkella titlob reinstatement. Jew jekk trid tista' titlobhom it-tnejn, għandha dik il-fakultà. U ċ-chairman għandu diskrezzjoni kollha illi jagħżel illi jekk l-impjegat għandu raġun jew jagħti kumpens jew jagħti reinstatement. Però il-liġi tobbliga illi biex jagħti reinstatement din bil-fors riedet tiġi mitluba mill-persuna li qiegħda tressaq il-każ. Jiġifieri ma jistax ikollok persuna illi qiegħda titlob kumpens u ċ-chairman jiddeċiedi illi minflok jagħti reinstatement għax dak mhuwiex permess mill-liġi. Apparti minn hekk, il-kwantum tal-kumpens li jingħata mit-tribunal mhuwiex regolarizzat, jiġifieri m'hemmx upper u m'hemmx lower ceilings. Hija kompletament diskrezzjoni taċ-chairman biex jiddeċiedi kemm se jagħti kumpens. Huwa tajjeb illa għaliex ovvjament ċ-chairman ma jkunx marbut b'ċifri u jiddeterminaw skont il-mertu ta' kull każ.
kif rajna it-Tribunal Industrijali jinvolvi każijiet ta' tilwim bejn il-ħaddiem u bejn min-ħaddiem. Is-Sur Joseph Farrugia jispjegana aktar dwar dan is-suġġett. It-Tribunal huwa parti mill-qorti, fil-fatt jiltaqa' l-qorti u hemm diversi proċeduri anki li waslu sabiex jinstema' l-każ. Per eżempju, Dr. Camilleri semmiet il-każijiet ta' tkeċċija. Biex it-Tribunal jisma' każ ta' tkeċċija, it-tkeċċija ma tix tkun ila li saret aktar minn erba' xhur. Voldiri l-impjegat għandu erba' xhur time window sakemm jiddeċiedi hekk jieħux il-każ it-Tribunal jew le. Fil-każijiet kollha it-Tribunal jew iċ-chairperson meta jkun chairperson waħdu u anke meta jkun format minn tlieta min-nies, it-Tribunal dejjem jibda b'appell biex il-partijiet jersqu lejn xulxin. Voldiri dejjem jappella li jkun hemm deċiżjoni amikevoli bejn min hu ikkonċernat. Għax wara kollox għalkemm hu qiegħed hemm biex jagħti sentenza imma fl-aħħar mill-aħħar nisbaħ soluzzjoni tkun dik illi tkun intlaqqet miż-żewġ partijiet. U jkun outcome illi jkun tajjeb u żgur li jkun aċċettat minn kulħadd għax ikunu qablu fuqu qabel ma jagħti deċiżjoni t-Tribunal innifsu. It-Tribunal ma jismax każijiet ta' tkeċċija biss, imma jista' jisma' każijiet ukoll ta' tilwim industrijali. U meta jkun hemm każijiet ta' tilwim industrijali, il-kompożizzjoni ta' tribunal ma tkunx magħmula mid-chairperson biss, imma jiġi appuntu tribunal. Vuol dire jkun hemm il-chairperson, però ma chairperson jkun hemm ukoll rappreżentant ta' minn ħaddem jew inkella magħżul minn panel ta' nies illi huma nominati mill-komunità tan-negozju u jkun hemm persuna oħra li tkun magħżula minn pool ta' nies illi jkunu nominati mit-trade union. Għalhekk jiġi tribunal magħmul minn tlieta min-nies. Fil-każ ta' tribunal li ġie waqqaf għal tilwim industrijali, mhux in-naħa tal-impjegati biss li tista' seħħ tribunal imma anki l-kumpaniji. U jkun hemm diversi każijiet bħal pereżempju interpretazzjoni ta' klawżoli ta' ftehim kollettiv. Nuqqas ta' qbil fuq ftehim kollettiv. Ġieli jkun hemm ukoll każijiet li jkunu relatati ma' anke ma' recognition ta' trade unions jew ma' kumpanija illi ma tatx recognition lil union u l-union tħoss illi dik il-recognition kellha tingħata. It-Tribunal ħafna drabi l-istorja tat-Tribunal ma tibdix minn hemm, imma jkun l-aħħar pass wara li jkunu ġew eżawsti il-mezzi l-oħrajn ta' konċiljazzjoni. Per eżempju, meta jkollok nuqqas ta' ftehim fuq ftehim kollettiv, ħafna drabi l-ewwel pass ikun illi ta' konċiljazzjoni illi l-każ jittieħed quddiem id-direttur tax-xogħol. Id-direttur tax-xogħol parti minn xogħlu li jipprova jġib iż-żewġ naħat flimkien, ħafna drabi jaslu anke qabel ma jmorru għandi id-direttur tax-xogħol, però fil-każ li ma jaslux ġieli illi dawn imbagħad jitresqu quddiem it-Tribunal Industrijali. Ġieli t-Tribunal jisma parti, vuol diri ikun hemm disgwid fuq xi klawżola tal-ftehim kollettiv imma mhux fuq il-ftehim kollettiv kollu kemm hu. Fuq każijiet oħra, il-Tribunal jista' jiddeċiedi bħal pereżempju meta jkun hemm ixhus li huma relatati ma' nuqqas ta' recognition ta' trade union, illi wara li jkun għamel l-eżerċizzju d-direttur tax-xogħol ukoll għax huwa reġistrat ta' trade union, it-Tribunal jista' jara jsib xi soluzzjoni fejn anke jekk ikun hemm żewġ unions li qegħdin jikklejmjaw illi għandu jkollhom ir-recognition jistax jissuġġerixxi xi modus operandi bejn il-unions u l-kumpanija involuta. Dinja perfetta it-Tribunal Industrijali m'hemmx bżonnu, imma kif rajna jinqalgħu ċirkustanzi fejn aħjar ikun hemm xi ħadd illi jaqta' il-kawża bejn min iħaddem u bejn il-ħaddim innifsu. Nirringrazzjakom għal darb'oħra tal-attenzjoni u nirringrazzja lill-Atlas Insurance tal-għajnuna tagħhom. Insemmilkom.
Dan il-programm huwa miġjub lilkom mill-Malta Employers Association.